L-imprenditur Malti Jorgen Fenek akkużat li huwa l-kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fedaħ rikors kostituzzjonali fejn jittimbra l-investigazzjoni bħala waħda dilettanteska. Dan l-għada li fil-qorti xed kontriħ Keith Arnaud, l-investigatur ewlieni li Jorgen Fenek diġa qed joġġezzjona għalih f'kawża separata. Ir-rikors ġdid imressaq minn Fenek jinnota kif lejliet fil-kumpilazzjoni tax-xhieda kontrih ħareġ kif il-mobile ta' Keith Schembri ma ġiex sekwestrat mill-investigaturi. Dan għaliex l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru iddikjara mal-investigaturi li kien tilef il-mobile. Konsegwenza ta' dan il-pulizija qatt ma sekwestrawh u allura mhux possibbli jinqraw messaġġi li allegatament jikxfu kif kien jikkomunika ma' Jorgen Fenek waqt l-investigazzjonijiet. Apparti minn hekk f'dan l-aktar rikors riċenti, Jorgen Fenek jinnota wkoll kif Keith Arnaud stess ammetta li ma kienx jaf li kien hemm ħbiberija kważi intima bejn Keith Schembri u Jorgen Fenek. Dan minkejja li din l-ħbiberija kbira ġiet notifikata lill-investigaturi minn Melvin Teuma, il-middleman f'dan l-assassinju u r-raġel li ħal mafra presidenzjali biex jgħid il-verità kollha dwar dan il-każ. Jorgen Fenek qed jitlob il-xhieda tal-Ispettur Arnaud li tal-ħamis tkun miżjuda wkoll fil-kawża kostituzzjonali separata li qed tistema' quddiem l-imħallef Wenzu Mintov fejn għaddejja talba biex Arnaud jitneħħa minn investigatur ewlieni fil-każ kontrih. L-avukati Gianluca Caruana Karin u Marion Camilleri resqu r-rikors fisem Jorgen Fenek fejn mill-ġdid jissemma kif Keith Schembri possibilment u għal-moħħ wara l-assassinju. Din hija xi ħaġa li Jorgen Fenek saħaq ripetutament u li Schembri qed jiġħad. Il-ħamis fil-qorti anke l-investigatur Keith Arnaud iddikjara li Keith Schembri għadu qed jiġi investigat b'rabta mal-omiċidju.